u jawek naddu għal dikli il-raba t-iġrija tal-program nipqaw fil- klassi silver awek fejn kif edin naraw propju għanna l-downs mime l il-karotza e, ta' tluq biex bil-numru wieħed awek ser insibu propju l-Lajos Juro nejn New pelli bil-numru 3 kadol de la Noemi Erba Falcon du Amel bil-numru 5 awek kumbat insibu l-Epsom du Kupilel bil-numru 6 eh, għanna l-email Deliton -e del -e bil-numru 7 kumbat insibu l-Close to Heaven 8 Call of the Cormon disa tal global taxido 11 el kantador fe dot elios noe awek bidu veloċi al falcon du amel wepsom, du gupilel awek li propju johorġu horġu awek f'din il-fazi tal tiġrija fejn edin naraw li il dawn il-zwimel li bejnietom s-siltu għalli dikun finalment dilin imbaldakina no per mesta epsom du gupilel li jnexilu awek jihu il-kmant biex mbat waraħ imur im mille u Du amel, Falcon du għamel, Falcon du għamel, illi eh, finalment jara wara li l-dak li juwa New Moon Pellini, issa attak mill-naħa li ta' barra, et għawek li l-dak li juwa l-avvan mal-naħa ta' barra tal-leaders, tal-zima l li bħalissa etemur fit-tini pozizjoni numru 12 ta' Elios Noe li flimkin ma' ġez mar gafa il-ħa ma' l-lid ta' dini tiġrija jirna xilu kol jihu il-kmand e kif jaqbes l-dak li juwa propju il-lider li kena mek Epson du gubile li matan ċofra u kol rezistenza nistawna jidu fdin il-fazi bikrija tal tiġrija biċumbat edin narawe l epson du gubile l li zam il-lid minħabba li Elios Noe kollu jirtira mek ma l-naha ta' barra, edin naraw l New Pellini li jissa mar fil-tini pozizjoni mek propju ma l-leader min Falkondu għamel Close to Heaven u dik juwa mek il-zimel email mail deliton li komplitira emmek mek fdik li tini pozizjoni jek din naraw mek il-down izwimel li jissa et il-gurva ta' n ta' l-min fuq u dim jibqa dim epsom du kubilel mill-new pelli njum bat Falkon du amel u email Deliton segwiti ma naħat barra tagħha issa mill-attakki veloċi li qegħdin tilajn mill-naħat tawar emmek ta' zvimel oħrajn fostom edin naraw hemmhekk lil dak li huma fostom għandna l propju l-Kantador Fedo u bat għandna kol l Kadol de la Noemi u propju iż ta' Jason Zara Global Taxido li tilgħajn fuq in barra fuq qudiem però ebsom duku bil dejjem ngħidu ma'n ma' Pellini li għedji prova e kompli bl-insistenza tijaw ma' n-naħa barra jibda l-attak, għadol dela Noemi jissa li tela, li ta' fuq l-naħa barra f'din il-fazi tal jibda attak veloċi fuq Epsom Dukubilel Kubilel, jinn għalam n-naħa rejlu kol Falcon du għamel biex jibda l-sprint finali tijaw Epsom Dukubilel. Kubilel, emmek għet minn għadol dela la Noemi għadol dela nawem jissa li tela, għadol dela nawem jissa li tela, għadol dela nawem dela nawem li kien kuragġus kullum kien pero finalmente kollu jarrendi għal dan l-attak ta' zimel kadol dela noemi johrox rebiħa wek me saliba per messa kadol dela noemi minn epsom dhe kubilel unbat kiena fotow finish tiratu rabba pozizjoni bejn global taxi Do. u dak li kien zimel ta' rodni Gant mek li daħal tajjeb mal naħa ta' rejl rebħa wek għal kert saliba sprint ta' 250 metru dan iż zimel inqala min wara zimel filmik emmek Pellini battak finali b'saħħtu irnexxielu joħroġ rebbieħ hemmek bważi distak ta' tul fuq Epsom